Din l-amministrazzjoni irnexxilha tagħmel dak li amministrazzjonijiet oħra qatt m'għamlu. Dan kien kliem il-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet eżatt wara li tħabbar il-budget għas-sena d-dieħla. Budget b'nefqa li se tħalli fil-but tan-nies 3 darbiet aktar minn budgets oħra li saru fil-passat. Iffaċċjati minn kriżi ekonomika bla preċedent, minflok għamilna bħalma kienu għamlu amministrazzjonijiet qabilna li għadu lura u ħadu miżuri ta' austerità, aħna ippreżentajna l-aqwa budget fl-istorja ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru fl-isfond tal-Berġu ta' Kastilja mdawla elenka ħemel ta' miżuri minn Gvern Laburista li amministrazzjonijiet nazzjonalisti qatt ma provdew. Elenka fost oħrajn iż-żieda fil-pensjonijiet u Children's Allowance. Robert Abela sostna li fl-isfond ta' pandemija li ħarbtet id-dinja, il-finanzi tal-Gvern huma mfaħra minn esperti internazzjonali u b'saħħithom u bekk impossibbli li jitħabbar budget ta' dan il-kobor. U jekk tant ħsibna fil-poplu fis-7 snin ta' ġid li għaddejna minnhom. Kien hemm xi dubju li sejrin nagħmlu anqas fi żmien ta' sfida għall-familji tagħna. Fil-budgets li għaddew tajna u tajna. Imma għadna attenti. U dan il-galbu jfisser li fis-sitwazzjoni preżenti stajna nagħtu anke aktar milli qattajna qabel. Spjega kif permezz ta' miżuri bħal estensjoni tal-Covid Wage Supplement se jibqgħu jiġu salvati eluf ta' impjiegi fosthom dawk fuq il-paga minima. Il-Prim Ministru qal ukoll li permezz tal-miżuri ta' dan il-budget kull familja li taħdem se tingħata żieda ta' 880 euro aktar f'sena u bekk xahar dħul ieħor paga. Fuq kollu sostna li dan kien budget ieħor mingħajr l-ebda taxxa. Gvern nazzjonalista affaċċjat minn kriżi internazzjonali ferm iżgħar kien ftaħar li se jagħti lill-pensjonanti iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Aħna quddiem din il-pandemija se nagħtu lill-pensjonanti żieda 3 darbiet dik tal-għoli tal-ħajja. Budget bla ebda taxxa, lanqas ċenteżmu wieħed f'taxxi. Magħna taf fejn qiegħed. Dwar l-akbar investiment industrijali ta' 450 miljun euro li tħabbar f'dan il-budget, il-Prim Ministru qal li dan huwa pjan għal bażi ekonomika ta' pajjiżna għal futur. Il-Prim Ministru semma wkoll il-mira ambizzjuża ta' dan il-Gvern sabiex Malta tkun carbon neutral sal-sena 2050 u bekk il-miżuri ambjentali fosthom it-twaqqif ta' importazzjoni ta' plastik mhux riċiklabbli. Min-naħa tiegħu deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern irrimarka l-versatilità ta' dan il-Gvern e kif minkejja żmien ta' pandemija xorta kien hemm ħidma sabiex jiġu krejati l-impjiegi u jitqasmu l-flus fil-bwiet tan-nies. Indirizza l-konferenza wkoll il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna e kif spjega li 50 miljun euro f'dan il-budget huma indirizzati b'mod soċjali sabiex joqsu n-nies fil-faxxa tal-faqar jew fl-riskju tagħha. Dwar it-tieni round ta' vouchers il-Ministru Cicluna qal li l-iskop wara din il-miżura huwa li jinċentiva l-konsum ħalli r-rota ekonomika ta' pajjiżna tibqa' ddur b'saħħa. Temm jispjega kif il-futur għal dan il-Gvern huwa ċar e kif hemm miri kbar lejn ekonomija diġitali u ekonomija ħadra.